L-eks Prim Ministru Joseph Muscat dak li kien Chief of Staff tiegħu kellhom kienu mgidba fil-qorti dwar min fil-verità sejjaħ lill-FBI biex ikun investigat l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Fil-fatt il-kap tal-iskwadra kontra terrorizmu, is-Supretendent George Fenech, qal li kienu personalment li jagħmel kuntatt mal-iskwadri Amerikani tal-Intelligence fosthom l-FBI. Qal li jagħmel il-kuntatt madwar siegħa u nofs biss wara l-qtil dakinhar stess li seħħ l-assassinju. Waqt li kienet jixhed fl-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista, is-Supretendent Cremona qal li ħal inizjattiva waħdu u informa l-Kummissarju tal-Pulizija ta' dak iż-żmien Lawrence Kutajjar wara li għamel dan. Fil-qorti u preżentat ta' dokumenti fosthom ittra li bat lill-Ambaxxatur Amerikan u korrispondenza mal-kap tal-iskwadra kontra t-terrorizmu ta' Ruma. Din ix-xhieda tgiddeb dak li qal kellhom fil-qorti f'Diċembru li għadda meta kien ħalef li l-kuntatt mal-FBI sar fuq idea tiegħu. Min-naħa tiegħu l-eks Prim Ministru Muscat kien qal waqt konferenza tal-aħbarijiet li kienu stess li jagħmel kuntatt mal-FBI biex dawn jassistu lill-Pulizija Maltija fl-investigazzjonijiet għax kien qal li ma rridx li l-każ jibqa' ma jissolvix. Is-Supretendent ċiet ukoll li l-Pulizija segwiet ordni ta' revolver, munizzjon u silencer minn żona moħbija tal-internet magħrufa teknikament bħala dark web, ordni indirizzata lil George Fenech missier George Fenech. Dan wara li d-Dipartiment tas-Segretarju tal-Istat Amerikan ġibet l-attenzjoni tal-Pulizija Maltija. L-ordni ħasbet ħażin minħabba l-mod kif saret, iżda wkoll għaliex il-prodotti kienu indirizzati għal missier George Fenech li kien ilu mejjed 5 snin. Barra minn hekk il-prodotti tħallsu b'munita virtwali, cryptocurrency, u għalhekk il-ħlas ma setax ikun traċċat. Is-Supretendent Cremona kompla li l-Pulizija Maltija pruvat issegwi l-ordni biex taqbad li xerrej fil-fatt. Madankollu, il-Pulizija Taljana għal qed is-sit elettroniku minn fejn jixraw il-prodotti. Dan kellu l-isem Berlusconi. Sa dan it-tant fil-qorti ħarġet email mingħand Christian Kellhom ta' Henley & Partners dwar kif il-kumpanija irnexxiela tieħu passi legali kontra l-medja f'Malta. Emails oħrajn semmew li l-kumpanija kienet qed tippjana li tieħu azzjoni kontra Daphne Caruana Galizia u kontra d-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi. Dwar dan fuq Facebook, l-avukat Azzopardi qal li jħossu gburi li flimkien ma' Daphne Caruana Galizia kien fil-mira tal-korrotti. Din l-inkjesta pubblika immexxija mill-imħallef irtirat Michael Mallija, l-eks Prim Imħallef Joseph Said Policino u l-imħallef Abigail Lofaro. L-avukati Jason Azzopardi u Teris Komodini Kakija qed jidhru għal familja Caruana Galizia.